Skont il-Prim Ministru, Roberta Metsola għaġlet meta ħadet passi kontra l-Viċi President Soċjalista Eva Kaili, tanti li fi Brussell lil TVM Roberta Bela qalilhom illi tmexxija ta' fuq nett tal-Parlament Ewropew kienet pronta li waslet għal ċertu konklużjonijiet u li hu ma kienx se jagħmel hekk. Analisti politiċi qalu li huwa stramp immens kif Bela kritika lil Metsola għal fatt li ħadet azzjoni. Il-fatti huma li l-Pulizija Belġjana arrestat lil viċi President Soċjalista Eva Kaili wara li instabu bagalji bi flus kontanti fid-dar tal-istess Kaili u l-partner tagħha, kif ukoll f'bagaljant missiera li kien flukanda fi Brussell. Il-President tal-Parlament Ewropew minħa tagħha flok stenni ċur biex tieħu passi neħkiet mal-ewwel ir-responsabbiltajiet li kellha Kaili bħala Viċi President u wara il-Parlament Ewropew ivvota biex l-MEP Soċjalista ma tibqax Viċi President. Interessanti l-fatt li fl-aħħar jiem il-medja tal-Partit Laburista qalet ukoll illi Eva Kaili hi Viċi President ta' Roberta Metsola, iżda imkien qalet illi hi MEP Soċjalista u li hi biss waħda minn 14 il-Viċi President tal-Parlament Ewropew. Konvenjentament il-medja tal-Partit Laburista fl-ebda ħin ma semmiet illi Kaili hija parti mill-grupp politiku li fih il-Partit Laburista u li din ma ġietx magħżula minn Roberta Metsola. Apparti minn hekk il-medja tal-Partit Laburista qalet li teżisti korruzzjoni fit-tmexxija tal-Parlament Ewropew. Iżda l-fatti juru illi l-investigazzjonijiet dwar korruzzjoni huma marbuta biss ma' membri tal-Partit Ewropew tal-Grupp Soċjalista. Spikka wkoll kif il-medja tal-Partit Laburista fl-aħħar jiem kwotat lill-avukat ta' Eva Kaili li bħalissa tinsab arrestata tipprova tiddefendi lilha nnifisha. Dan l-avukat qal kif kwotat mill-medja tal-Labour illi l-Qatar ma kellux għalfejn ixaħħamha u li kienet qed tingħata l-ordnijiet mill-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola. Dan ukoll huwa qarriqi u skorrett għaliex il-flus li instabu fid-dar ta' Kaili u fil-bagalja ta' missiera ma ġew minn ebda istruzzjonijiet tal-Parlament Ewropew. U fil-waqt li l-Parlament Ewropew vvota b'saħħa kbira u esprima tħassib dwar is-sitwazzjoni fil-Qatar, fid-diskorsi tagħha l-MEP Soċjalista dejjem iddefendiet il-Qatar. Ta' min wieħed jinnota illi l-alleati tal-Partit Laburista qed ixerdu ritratti qarrieqa jimplikaw lil Roberta Metsola u l-Qatar. Iżda anke hawn il-fatti huma ċari. Roberta Metsola rrifjutat żewġ stedinijiet mill-Qatar biex tattendi għat-Tazza tad-Dinja u biex tindirizza il-Parlament tal-Qatar. Dan minħabba tħassib tagħha dwar is-sitwazzjoni f'dan il-pajjiż.